ċifri maħruġa mill-Eurostat tas-sena li għaddiet jikkonfermaw li f'Malta u l-Latvja kienu reġistrati l-akbar sitiet fl-emissjonijiet, konferma kemm it-tniġġis pajjiżna kompla jiżdied meta fil-bqija tal-Unjoni Ewropea kien hemm tnaqqis ta' 2.5% fl-emissjonijiet. Meta saret analiżi tas-sena sħiħa, iż-żieda fl-emissjonijiet f'Malta kienet it-tieni l-agħar minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Latvja biss kellha riżultat qar minn pajjiżna. Fl-2018 l-emissjonijiet f'Malta żdiedu b'6.7% ferm qar mill-Estonja, il-Polonja, is-Slovakkja u l-Litwanja. Realtà hi li gvernijiet oħra Ewropej għamlu minn kollox biex inaqsu tniġġis fl-arja, tant li pajjiżi bħal Portugal, il-Bulgarija, l-Olanda u l-Kroazja irreġistraw tnaqqis fl-emissjonijiet b'riżultat deċiżjonijiet politiċi li ħadu fl-aħħar xhur u pjanċar f'dan ir-rigward għas-snin li ġejjin. Il-kwistjoni serja tal-emissjonijiet u tniġġis fl-arja kienet tema ewlenija li tratta l-Partit Nazzjonalista fl-ewwel jiem tal-kampanja li għaddejja bħalissa l-MPs. Bil-Gvern Soċjalista donnu abbanduna għal kollox din il-kwistjoni li tolqod direttament is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin.